Vorrei grazie di essere stato invitato all'opposizione. Grazie, Sir President. Edin diskutu abbot sta liġi dwar l-standards fil-ħajja publika. Naħseb min qed isegwina jgħid xironija li daw qegħdin jiddiskutu l-standards fil-ħajja publika f'sitwazzjoni għal kollox surreali. Meta l-aħħar ħaġa li għandna bħalissa minħa tal-gvern hija standards għolja fil-ħajja publika. L-aħħar ħaġa li għandna. In-nies hemm barra, Sur President, qegħdin jistaqsu kif jista' jkollna gvernar nadif u onest. Din hija mistoqsija bażika li qegħdin jistaqsu n-nies, in-nies li aktar ma jmur aktar qegħdin jitilfu l-fiduċja fil-politika, speċjalment meta f'daw gvern li tela bajta li issa qed iħossu li dik lajta hija titradija kuljum fuq kull aspett tagħha. U din il-mistoqsija in-nies xorta qegħdin jistaqsuha u aħna għandna nagħtuhom tweġiba, għandna nagħtuhom tweġiba sura ta' nies. Għalhekk din il-liġi hija liġi biex min involut fil-ħajja pubblika f'pajjiżna jimxi skont ċertu standards fil-ħajja pubblika tiegħu. Jiena sodisfatt, Sur President, illi waħda mill-ewwel affarijiet li kont għamilt ftit xhur wara illi sirt kap tal-Oppożizzjoni kien illi preżentajt mozzjoni f'dan il-Parlament fejn tlabt it-twaqqif ta' kumitat apposta parlamentari sabiex jidħol f'din il-liġi. Fil-fatt konna il-ħaqna qbil, niftakar kien intervjena l-Onorevoli Viċi Prim Ministru u bl-intervent tiegħu il-ħaqna qbil fuq mozzjoni konġunta illi għaddiet unanimament u twaqqaf kumitat ad hoc apposta sabiex jidħol fl-aspetti ta' din il-liġi. U jara kif jista' jaqbel fuq abbozz ta' liġi. Fil-fatt dan il-kumitat twaqqaf minnaħa tal-Oppożizzjoni kien hemm Ryan Kallus, l-Onorevoli Ryan Kallus u l-Onorevoli Francis Zammid. Hemmhekk minnaħa tal-Gvern kien hemm naf żgur l-Onorevoli George Vella u kien hemm xi ħadd ieħor ma' min kien hemm? U kien hemm l-Onorevoli Justin Caruana. U laħqu qbil fuq abbozz illi eventualment spiċċa quddiemna. Jiġifieri ngħid mill-ewwel illi l-Oppożizzjoni għandha kull interess li din il-liġi tgħaddi u l-Oppożizzjoni ser tivvota favur din il-liġi u hija liġi bżonjuża. Biex forsi f'pajjiżna għall-ewwel darba ikun hemm liġi illi tiddetta b'mod ċar blima standards aħna għandna nimxu meta nkunu fil-politika. Mhux għax fin-nuqqas ta' liġi jiġifieri kulħadd għandu jagħmel li jrid. Le. M'għandek bżonn liġi biex inti ġipruhek sew. Imma din il-liġi ser tkun pass il-qudiem u biex in-nies li qegħdin iseguna jifhmu fuq xi xini. Din il-liġi hija liġi li ser twaqqaf kummissarju biex jiċċekkjana, ħalli jkun hemm xi ħadd li qed jiċċekkja. Aħna x'qegħdin nagħmlu, hija liġi li ddaħħal ukoll fiha il-kodiċijiet ta' etika biex aħna bħala parlamentari nimxu skont kodiċi ta' etika u jidħol parti mill-liġi, illi l-ministri kollhom kodiċi ta' etika, dawn it-tip ta' affarijiet biex min qiegħed fil-politika imexxi bl-eżempju, jimxi bl-eżempju, u bl-eżempju tajjeb, mhux bl-eżempju ħażin, imma kif għad fil-bidu hija liġi wkoll surreali għaliex qiegħda ssir f'kuntest fejn għandek gvern illi jekk tajt kelma jekk trid taħseb f'kelma waħda illi tiddiskrivi dan il-gvern żgur illi ma tkunx standards fil-ħajja pubblika. Anzi, pjuttost dan qed isir magħruf bħala wieħed mill-aktar gvernijiet f'pajjiżna illi jala għajnejh għall-korruzzjoni. Il-kwistjoni ta' Panama il qiegħda fuq fhom kulħadd hija biss kwistjoni waħda. Imma llum qed insibu każijiet ta' korruzzjoni illi ħorġu kontinwament. U dawn l-affarijiet inawru l-fiduċja tan-nies fil-politika, jiddispjaċini ngħidlek għax inawru l-fiduċja fil-politika kollha, jiġifieri kemm fuq naħa kemm fuq naħa oħra. Jien naħseb illi mhux l-unika wieħed f'din il-Kamra illi ngħid illi jiena ma dħalx fil-politika biex nitħammeġ u jien għandi għalfejn naħseb illi kemm kollegi fuq din in-naħa tal-Kamra u kemm kollegi fuq in-naħa l-oħra tal-Kamra ukoll ma daħlux fil-politika biex jitħamġu, mela għaliex qegħdin isiru l-affarijiet illi qegħdin naraw kuljum. Dak li qegħdin
jistaqsu n-nies, u n-nies qegħdin jirriflettu iva u jistaqsu, qed jistaqsu imma dan il-gvern kollox ftiegħem qabel l-elezzjoni, kif kollox il-boċċa jġiba viċin il-lik dejjem. In-nies qegħdin jistaqsu iva dawn iridu jbillu subajhom f'kollox, anki fis-skema tal-General Workers Union. Skema tal-General Workers Union li qiegħda tagħmel profit minn fuq dar il-ħaddiema, il-General Workers Union bil-barka tal-Ministru Evariz Bartolo issir skema fejn 600 ruħ qed jitħallsu il-paga minima u l-General Workers Union tagħmel profit minn fuq il-paga tagħhom. Fejn tista' tasal aktar? Kullum kienet ibillu subajhom dawk. U n-nies qegħdin jistaqsu hemm imma ministeru fejn hemm diċenza fejn mhux qed isiru l-affarijiet ħażin jien nixtieq nemmen illi forsi hemm. Ministeru, imma qed iqumu affarijiet tant li n-nies qegħdin jgħidu u jistaqsu wkoll. Dawn huma l-affarijiet li nafu, mela ħseb wara x'ma nafux. Din hija the tip of the iceberg. Dak kullu mkien hemm dawn l-affarijiet. Sur President, dawn huma l-affarijiet li qegħdin jistaqsu n-nies u hija b'xorti ħażina illi l-politika qiegħda titħammeġ. Meta titħammeġ il-politika nitħammġu aħna, m'għandi l-ebda interess illi nitħammeġ. Meta titħammeġ il-politika, in-nies jitilfu l-fiduċja u mbagħad in-nies illi jridu jidħlu għall-politika b'intenzjoni tajba, jgħidu le, ta' ma nidħolx għall-politika. U ħan nispiċċaw f'sitwazzjoni kif qed jispiċċaw wkoll f'pajjiżi oħra madwar l-Ewropa, madwar id-dinja, illi in-nies li suppost jidħlu għall-politika b'intenzjoni tajba li jservu jibqgħu lura. U ma jitħlux. U dik mhix xi ħaġa tajba, daqskemm mhix xi ħaġa tajba li n-nies jaqtgħu qalbhom u jħorġu u ma jħorġux jivvutaw. Ma jħorġux jivvutaw u jħallu lil ħadd ieħor jiddeċiedi għalihom. Kien għalhekk, Sur President, illi propju bħal dan ix-xahar sena, il-partit li mmexxi jiena, il-Partit Nazzjonalista, ħareġ dokument propju fuq dan is-suġġett, sena ilu eżatt. Dokument li kien jismu nibnu fiduċja ġdida fil-politika fejn aħna xtaqna nagħtu l-kontribut tagħna bi proposti konkreti sabiex il-politika f'pajjiżna innatfuha. Hemm aktar minn 100 proposta f'dan id-dokument, fosthom pereżempju proposti kif aħna l-istituzzjonijiet pubbliċi insaħħuhom u mhux nerruhom, fejn l-istituzzjonijiet pubbliċi ma nħallux aktar li jiġu iħajġekjati mill-gvern. Dan il-gvern l-ewwel ħaġa li jagħmel iħajġekja l-istituzzjonijiet pubbliċi kollha u llum tmur fejn tmur istituzzjonijiet pubbliċi. Minflok iservu n-nies iservu lill-gvern. Illum aħna li bħala partit tlabna lill-awtorità tal-ambjent biex niltaqgħu magħha fuq is-sikurtà tal-tanker tal-gas kitbit ilna qaltilna le ma niltaqax magħkom, ma tiltaqax magħna. Mela aħna mhux parti mill-pubbliku, mela aħna mhux lin-nies qed nirrappreżentaw. Għax l-awtorità qiegħda hemm iħajġekjata mill-gvern u l-awtorità l-interess tagħha li tipproteġi lil gvern. Aħna rridu li l-istituzzjonijiet pubbliċi jkunu tassew awtonomi. Għalhekk qegħdin ngħidu il-kapijiet tal-aktar istituzzjonijiet importanti f'pajjiżna din il-proposta li tagħna għandhom jinħatru b'żewġ terzi ta' din il-Kamra biex jitla min jitla fil-gvern mhux jaqta' l-irjus ta' kulħadd. U distajn għamilna aħna fil-passat jekk għamilnek ħażin u għamiltuha għandkom issa. U hi ħażina illi jitla xi ħadd fil-gvern iqaċċat il-kulħadd il barra u jagħmel in-nies tal-partit politiku tiegħu għax in-nies imbagħad lil min sar jafdaw. Ħaj jisservew in-nies jew dawn ikunu qegħdin hemm biex iservu lil gvern tal-ġurnata. Allura l-politika tajjeb illi iva ma nneżawiex mill-prinċipji bażiċi, ma nneżawiex mill-valuri illi suppost nemmnu fihom. U l-valuri ma huma monopolju ta' ħadd. Jien mhux qed ngħid illi aħna biss għandna l-valuri. Kulħadd jiena nittama illi għandu l-valuri imma rridu nuruhom. U rridu rridu nifqu bil-wiefqa kif jgħidu bl-Ingliż you have to stand up to be counted. U jekk tagħmel xi ħaġa ħażina, trid tkun accountable għaliha. Trid terfa' r-responsabbiltà għaliha. U mhux bil-paroli biss. Mhux bil-paroli biss. In-nies iridu, Sur President, illi l-liġi tott għal kulħadd. Illi l-imġiba tajba isegwija kulħadd. In-nies iridu kif kien qal tant tajjeb il-Ministru tal-Edukazzjoni Evariz Bartolo, illi ma jkunx hemm
liġi għall-allat u liġi għall-annimali, il-qaw l-antik Ruman, illi kien jgħid mhux sew, illi liġi ma toċċa l-kulħadd, mhux sew illi minnu fil-poter ma toċċa li l-liġi. Imma l-kumplament tan-nies, l-annimali, il-bejjem, hej, qishom dawk. Dak għad totta lihom il-liġi. U x'ipokresija hu illi l-istess ministru fl-istess żmien, Sur President, fl-istess żmien illi kien qiegħed jgħid illi mhux sew li jkun hemm liġi għall-allat u liġi għall-annimali. Fl-istess żmien li l-Ministru Evaris Bartolo kien qed jgħid li kieku kont jien flok Konrad Mizzi kont nirriżenja, fl-istess żmien issa nafu illi kien jaf b'allegazzjonijiet ta' korruzzjoni fil-Ministeru tiegħu stess u ma kienx qed jitkellem pubblikament fuqhom, anzi kien qed jgħidilhom stenna ftit, żommuha fil-komma issa. Ħan niġi fuq din. Mela għandna sitwazzjoni surreali għax liġi fuq l-standards għoljien fil-ħajja pubblika li qed tiddaħħal f'kuntest fejn għandna gvern li qed jagħmel eżattament bil-maqlub u l-aħħar intenzjoni li għandu hi illi jobdi din il-liġi li ser ngħaddu. Jiena fil-fatt kont qed nara provvedimenti ta' din il-liġi fuq konflitt ta' interess ġa qed jiksruhom. Fuq li inti nies fil-Ministeru tiegħek ma jistgħux jindaħlu fil-politika u ma jistgħux iqogħdu jikdbu fuq il-politika u jipparteċipaw fil-politika u jgħaddu kommenti, diġa qed jiksruha. Liġi qed jiksruha qabel ma daħlet. Ġifieri di għall-isem. Di għall-isem għall-karta di se jdaħluha din il-liġi. Għall-karta bħalma kienet għall-karta illi daħlu il-liġi tal-whistleblower. Kemm ftaħru illi daħlu liġi tal-whistleblower. Issa mala jrajna Evaris Bartolo il-Ministru kif xi ħadd kixfu ma taħx il-protezzjoni tal-whistleblower taf x'għamlu? Ħadu l-pulizija passi kontra tiegħu. Mhux talli ma proteġiex bħala whistleblower, talli ħadu passi kontra tiegħu bħala pulizija. Tellawh il-qorti b'mala fama, tibda trott tislalli bil-maqlub. Inti li tant ftaħart li għaddejt il-liġi ta' whistleblower, kontu tikkritikawna li aħna m'għaddejniex. Kelkom raġun. Imis ngħaddejniha iva. Imma la għaddejtu għandkom obduwa il-liġi ta'kom stess. Mhux fuq il-karta biss qiegħda il-liġi tal-finanzjament tal-partiti, taf ukoll sur President, illi kieku kellha sir elezzjoni issa, il-Partit Laburista qas jista' jieħu sehem. Għax imbasta għaddew liġi għall-finanzjament tal-partiti, huma stess bħala partit għadhom lanqas jirrispettaw il-liġi li għaddew huma stess. Li għaddew araħna. Irreġistrajna, osservajna l-liġi, nosservaw l-liġi, għax mhux niġu għaw nivutaw favur liġi u mbagħad ninjorawha. Anki din kienet liġi tajba, imisna daħħalni aħna wkoll meta konna fil-gvern, għamlu sew li daħlu għand huma, imma rrispetta l-liġi li daħħalt inti stess. Dak biss aħna qegħdin nitolbu. Aħna qegħdin nitolbu illi jkun hemm koerenza u illi ma jkunx hemm ipokresija fil-politika u għalhekk niġi għall-każ li qegħdin kulħadd tmur fejn tmur. Fit-triq, fil-ħwienet, kulħadd jitkellem fuq kif inhu xxokkjat bil-mod kif ġab ruħu l-Ministru Evaris Bartolo. Ix-xokkjat. Għax lin-nies jafuh lil Evaris Bartolo bħala bniedem li dejjem jitkellem fuq l-standards u dejjem jitkellem fuq kemm hu ħażin li jkun hemm liġi għall-allat u l-oħra għall-annimali u dejjem jgħid li kieku kienu Konrad Mizzi kieku kien jirriżenja issa meta ġie jassijun no. Alle għalina ma nirriżenjax. Xiġifieri, din mhux ipokresija. Ħafna ipokresija. L-ewwel ipokresija, Sur President, hija dik li għad. Illi fl-istess żmien għara x'ipokresija ta' illi kien qiegħed jgħid hu stess li kieku kont jien Konrad Mizzi kont nirriżenja, kien diġà jaf bil-ħmiċ għaddej fil-Ministeru tiegħu stess u ma kienx qiegħed joħorġu. Għamel iżjed. Il-Ministru Evaris Bartolo issa huwa ċar illi gideb. Din kelma tqila ta'. Meta tajt xi ħadd gideb, ara taħsbu illi aħna nieħdu gost ngħiduha. Imma l-Ministru l-ewwel għamilha ċara illi sar hija fl-aħħar ta' wissu f'Settembru. U mbagħad meta nkixef, wara li nkixef ġie hawn il-bieraħ u ammetta li kien ilu jaf fil-fatt minn April ta' din is-sena fuq dak illi kixfu l-ex-CEO tal-FTS Philip Rizzo. Mela gidba ċara. Pubblikament qal li ma kienx jaf qabel l-aħħar ta' wissu. Issa nkixef illi kien jaf mill-inqas. Sapri, iva jekk xi ħadd jigdeb, Ministru tal-Gvern, jingħabad jigdeb, hekk isu xejn mhux xejn, hekk sirna. Għax da Ministru tal-Gvern, da mhux bniedem kwalunkwe.
Unżit oħra, jekk wieħed iħares lejn il-gazzetti bħal pereżempju l-Malta Today ta' nhar il-Ħadd li għadda, issir jaf illi fil-fatt kien hemm każijiet is-sena li għaddiet. Oħrajn illi kienu diġà nġibu għall-attenzjoni tal-Ministru Evarist Bartolo. Ovvjament illi m'għamel xejn fuqhom, imma mis-sena li għaddiet 2015 kien diġà jaf il-Ministru Bartolo illi kien hemm il-menti fuq il-persuna li jagħżelu bħala person of trust, Edward Caruana. Diġà jaf mis-sena li għaddiet. Iva allura taf mis-sena li għaddiet terġa' tisma' b'intriċċi oħra din is-sena u ma tagħmel assolutament xejn fuqhom. Il-Ministru Evarist Bartolo għamel aktar. Ma ħax passi sur President. Meta kellu affarijiet quddiemu illi iwersqu kienu għall-azzjoni. Ma kinux affarijiet illi tajt dawn ħmerija sur President. Imma l-Ministru Evarist Bartolo xorta għala għajnejh. Kellu iva provi, kellu suspetti konkreti ħafna. Ħanajdlek ftit eżempji, Sur President. Mill-istqarrija tiegħu stess tal-bieraħ, Sur President, il-Ministru Evarist Bartolo ammetta illi fis-16 ta' April ġiet għall-attenzjoni tiegħu illi kien hemm persuna, il-persuna li semmejt in a position of trust tiegħu li huwa kulħadd jaf il-kanvaser tiegħu għal snin twal, Edward Caruana, illi kien qed imur hu biċċekkijiet tal-gvern. Isim awdita, biċċekkijiet tal-gvern biex iħallas jagħti ċekkijiet lill-kuntratturi. Aħjar ma ngħid xejn. Inkredibbli. Iva allura skużi ta, xi ħadd in a position of trust magħkom intkom. Hekk isu xejn mhux xejn tħallu imur jagħti ċekkijiet tal-gvern lill-kuntratturi ma tgħaddilkomx mill-kuruturi ta' moħħkom illi jista' jkun hemm xi ħaġa ħażina ta' fis-16 ta' April. Dal-Ministru, orajt, illi qal illi qabel Settembru ma kien jaf xejn. Il-Marija Santa ma kien jaf xejn. Mela diġi ni, oħra, fl-20 ta' Mejju, batlu xi ħaġa oħra. Qallu qed jintużaw proċeduri irregolari f'dak li qed isir fejn jidħol ix-xogħlijiet fl-iskejjel. Iva, jekk xi ħadd fil-Ministeru tiegħek irressaqlek għall-attenzjoni tiegħek li qed jintużaw proċeduri irregolari, ma tagħmel xejn. Għal din ukoll ma għamel xejn Evarist Bartolo, ekku isu xejn mhux xejn. Dak fl-20 ta' Mejju. Fit-23 ta' Ġunju isimgħu di djar minnha, isir jaf fil-Ministru Bartolo illi l-kwotazzjonijiet tax-xogħlijiet fl-iskejjel kienu kwotazzjonijiet iffalsifikati. Iva Marja Santa, xi ħadd qed jgħidlek il-kwotazzjonijiet u dan taf min qed jgħidlu l-kuntrattur stess ta. Jiġifieri il-kumpanija stess li suppost ħarġet il-quotation qiegħda tgħidlu le ta, din il-quotation mhix tiegħi, il-letterhead mhix tiegħi, falsa u l-firma mhix tiegħi u l-Ministru ma jagħmel xejn lanqasem. Xi trid da biex jagħmel xi ħaġa? Xi tsunami jrid biex jagħmel xi ħaġa? Xi jrid? Mhux biżejjed ta' hemm aktar. Fit-23 ta' Awwissu isir jaf il-Ministru Bartolo illi kien hemm talba għal ħlasijiet għal xogħol li qatt ma ġie ordnat mill-gvern. Immaġinaw ftit ta' il-gvern irid iħallas għal affarijiet illi lanqas biss ordna. Fil-31 ta' Awwissu il-Ministru jsir jaf illi jintalbet 3% commission. 3% commission, jew jekk ma tridx, container madum. Hekk sewe. Jiġifieri jew għalali 3% commission, minnkom ma tistħuxha. Imma da ħadd ma jerfa' responsabbilta, imma da kollox xejn mhux xejn, hekk sirna f'dan il-pajjiż. Jiena nifhem illi wara li il-Chief of Staff tal-Prim Ministru u Konrad Mizzi il-Ministru jiftħulek kumpanija fil-Panama illi jgħidu huma stess li fetħuha biex ipoġġu l-commissions ftit tibqa' biex inti tiskandalizza ruħek bih. Imma mhux sew illi f'dan il-pajjiż ikkorrompejtu il-mentalità tan-nies
Mhux sew illi f'dan il-pajjiż xejn mhux xejn. Xejn mhux xejn. Suppost foskom hemm nies illi huma nies diċenti. Suppost foskom hemm nies illi għandhom l-irġulija fejn l-irġulija. Spiċċat. U m'għandix qed nitkellem hekk għax imperfett, ħadd mhu perfett. Kulħadd imperfett. Kulħadd jagħmel l-iżbalji. Imma dawn mhumiex żbalji. Meta kien jaf. Daw intenzjonata li rid jaħbi. Daw intenzjonata. Għaliex żball jekk tagħmel żball ġenwin. Imma jekk taħbi xi ħaġa, dik ma tibqax żball ġenwin. Dik issir xi ħaġa intenzjonata. U qudiem dan kollu, il-Ministru Evarist Bartolom ma għamel assolutament xejn. Qal ejja nistennew, taġġilx, ma rridx jaġġel Alla jbir hekk ta' ejja nżommuha fil-komma, tant stenna illi Filip Rizzo spiċċa r-riżenja u Filip Rizzo spiċċa maru għand il-Pulizija bħala ċittadin privat isma' di ta' dan kien CEO. Dan kien CEO ma ħassux liberu li jmur bħala CEO. Ta' entità tal-gvern imma kellu imur bħala ċittadin privat jirrapporta lill-Pulizija u wieħed jittama question mark kbira lill-Pulizija jagħmlu l-investigazzjonijiet li jagħmlu għax fil-każ ta' pereżempju Konrad Mizzukic Kembri m'għamlux l-investigazzjonijiet il-Pulizija illi konna nistennew minn għandhom. Aħna għadna sal-lum, Sur President, lanqas nafu l-investigazzjoni tal-unit msejħa FIAU il-unit tal-gvern illi tinvestiga l-ħasil tal-flus, l-investigat li l-Kiċ Kembri u li l-Konrad Mizzi għadna ma nafux sal-lum jekk dawn ikkonkludewx l-investigazzjoni tagħhom. X'inhu r-riżultat tal-investigazzjoni tagħhom? Il-Pulizija x'għamlu jew m'għamlux fuq l-investigazzjoni tagħhom. Ġifieri hemmhekk wasalna. Tant illi dan fl-ittra ta' r-riżenja tiegħu u nixtieq nikkwota minnha. Issa din l-ittra diġa ġiet pubblikata fil-Gazzetta, l-ittra tar-riżenja tas-Sur Filip Rizzo, m'għandix hawnhekk kopja quddiemi imma nista' nipprintiha mill-ewwel u mpoġġiha fuq il-mejda tal-kamra hekk kif nispiċċa tinkwetawx. Ħa nikkwota partijiet minnha, dan qal il-Ministru Bartolo fl-ittra tar-riżenja tiegħu. Illi dan għamel discovery of serious breaches of government's procurement regulations and of the criminal code. Ġifieri dan sab affarijiet ta' ksur tal-proċeduri tal-gvern. U tal-proċeduri tal-procurement, ġifieri il-gvern meta jixtri, meta hemm il-flus tat-taxxi illi qegħdin jintużaw. U ksur ukoll tal-kodiċi kriminali, ġifieri ksur reat kriminali. Ma dan huwa mhux tal-li każ gravi, dan huwa każ kriminali, Sur President. Kriminali, każ kriminali u l-allegazzjoni iddur fuq bniedem kanvaser prim tal-Ministru Evarist Bartolo illi ma sarx jafu l-bieraħ. Ilu jafu għal snin twal. Filip Rizzo fl-ittra ta' riżenja qal ukoll illi wasal li jagħmel dak li jagħmel li riżenja ġifieri minħabba the ministry's hesitancy over a considerable number of months to appropriately discipline the prima facie culprit in good time. Ġifieri qed jirriżenja għaliex il-Ministeru ma ħax passi għal żmien twil biex il-persuna responsabbli tinsam responsabbli għal emilha. U żied your minister għal Evarist Bartolo has known the true reason since the last week of April 2016. Il-Ministru tiegħek Evarist Bartolo ilu jaf ir-raġunijiet veri mill-aħħar ta' frar ta' din is-sena. Anzi, issa nafu li anki mis-sena illi għaddiet ilu jaf li Edward Caruana il-person of trust tiegħu, il-kanvaser tiegħu kien problema. Qal ukoll, and he repeatedly attempted to dissuade me from formalizing my discovery of serious multiple wrongdoings. Għal iġifiri, il-ministru simgħu dita ripetutament prova jwaqqafni milli nifformalizza jiena r-rapport tiegħi dwar dawn l-irregolaritajiet. Il-ministru ripetutament prova jżommu milli jieħu passi. Dan ukoll xejn mhux xejn. Dan ukoll xejn mhux xejn. U kompla.
il-breaches committed allu primarily by a member of your family, għax għawakaw pastazata oħra, Sur President. Il-permanent secretary tal-ministru, tal-ministeru tal-edukazzjoni, jiġiħu il-persuna li għanda l-allegazzjoni ta' korruzzjoni fuqa. Xini? Ġambori familja kolla, għandu raġun be, pet jajt. Mela l-permanent secretary ċertu Joe Caruana. Hoħ, il-kanvaser tal-ministru Edward Caruana. Iħaltu fl-imkien daw. Kif jista' jkun inti fl-istess ministeru tagħmel żewġ taħwa? U wieħed il-kanvaser ifajjar id-direct orders mal-kuntratturi. U hoħ il-permanent secretary autorizzhom. Hekk sew. Din hija każ ta' konflitt interess klassiku. Klassiku, eh? Każ ta' konflitt ta' interess klassiku. Illi l-ministru jmissu raħ mill-bidu. Illi kien ħajħloqlu l-problemi. Kif jgħidu bl-Ingliż, it was an accident waiting to happen. Li kollok żewġ taħwa f'pożizzjoni ta' poter u wieħed jawtorizza il-pagamenti illi jidħol għalihom ieħor. Il-ministru Bartolo ħalla dal-konflitt ta' interess, sploda f'wiċċu u laħolqu laħallihu għandu jerfa' ir-responsabbilta' politika għalih. Rizzo għallu wkoll il-ministru id-differenzi bejnietna, the difference of ethics and appreciation of the law between myself and yourself is unable to change through time, isim awdita. Rizzo il-ministru għallu, tant aħna naraw l-etika b'mod differenti, illi qas nistgħu naħdmu fl-imkien, dak li għallu. Tant aħna naraw il-liġi b'mod differenti, tant il-mentalità tagħna hija differenti, illi qas nistgħu inkomplu naħdmu fl-imkien dak li għallu. Philip Rizzo, l-ministru, I then had no option but to perform the onerous duty of, u jirrapporta u stess, jivi għallu ma kelli l-ebda, għaslaħ li fumbat jiena namel dak illi kien illi kelli namel. Danu li għall Philip Rizzo flittra ta' riżenja tiegħu u għalhekk, Sur President, l-oppożizzjoni tħoss kif iħossu ħafna u ħafna nies hemm barra li l-ministru Evaris Bartolo jekk għandu l-irġulija li jgħid li għandu, jekk għandu id-diċenza illi jgħid li għandu, jekk jemmen tassew illi mhux sew li jkun hemm liġi għall-allat u liġi għall-annimali, għandu jirriżenja. Jerfa ir-responsabbilta politika u jirriżenja. Il-Ministru qal li tradewh, Sur President, li Philip Rizzo tradih jiġifieri. Jiena ngħidlu le, Ministru, ma tradewkx. Inti tradejt lill-poplu Malti. Inti tradejt il-poplu Malti, meta għamilt il-kanvaser tiegħek stess f'dik il-pożizzjoni u ħallejtu pożizzjoni li seta' jibaba su jidħol f'korruzzjoni. Meta ħallejtu whistleblower li kixef kollox, flok investigaj dak li qal spiċċa tella l-qorti u jtella l-qorti u b'mala fama. Meta ħbejt l-affarijiet flok irrapurtajt l-affarijiet, meta ma sospendejtx lill-kanvaser tiegħek. U meta wkoll inkxift illi gdibt. Naturalment, Sur President, Evaris Bartolo diġa qal li mhux ser jirriżenja, għaliex issa hekk il-ministri illi jagħmlu xi ħaġa ħażina m'għandhomx għalfejn jirriżenjaw f'dal pajjiż illum taħt il-Prim Ministru Joseph Muscat, għax jafu li l-Prim Ministru ma jistax ikkaċċihom. Jafu li l-Prim Ministru f'pajjiżna illum tilef kull awtorità morali illi jkeċċi ministru anki jekk jagħmel xi ħaġa ħażina. Ma jistax. Għax kif jista' jkeċċi lill-Evaris Bartolo jekk lil Konrad Mizzi ħalli hemm, jekk lil Keach Cambry ħalli hemm. Daqshekk huwa dajje fil-Prim Ministru quddiem il-korruzzjoni f'pajjiżna llum. Tantu hekk illi l-Prim Ministru llum qal lanqas biss jiftakar fl-Independent qed nara, lanqas biss jiftakar meta Philip Rizzo għallu dwar dawn l-allegazzjonijiet ta' korruzzjoni. Sur President, la Evaris Bartolo għamilha ċara li mhux ser jirriżenja. U la l-Prim Ministru tilef kull awtorità morali illi jkeċċih, l-unika ħaġa possibbli għal poplu Malti hi illi jiddeċidiju. Dan jista' jagħmlu fl-elezzjoni ġenerali u fl-elezzjoni ġenerali jista' jiddeċidi li jkeċċi hu lill-Evaris Bartolo, li jkeċċi hu lill-Joseph Muscat, li jkeċċi hu lil dan il-gvern li qiegħed idaħħal liġi dwar l-standards fuq il-karta imma m'għandu l-ebda intenzjoni illi jobdija. U dik il-problema
din il-liġi hija tajba, imma għandna gvern illi hija diġà juri illi qiegħed jiksira qabel biss approvajniha. Grazie. Grazie nel ricordo l'opposizione, sa se ha ricordato il remark.